jekk ma tridux taraw lill-wiċċi, allura tafu x'għan kontar. Marriċ li għawġew, jerġaw jiġru l-affarijiet li kienet jiġru f'dawn l-aħħar ġran. Alexandra Tabone ħadet f'idejat mexxija tal-ħabs, determinata li ddaħħal id-dixxiplina. Iżda waqt li tagħmel ħilitha biex taqdi d-mirita kif suppost, ma ddumx massib min jagħmilha l-bsatem fir-roti. Alexandra, jiena xirat riforma l-ħabs ta' Santa Monica,